2000 metru kwadru tard f'Ħal Farruġ li tinsab fi stat ta' abbandun issa se tiġi riġenerata tgawdija ta' resident u s-servi ta' spazju miftuħ ieħor għall-familji. Dan ix-xogħol se jsir minn Parks Malta wara ftehim mal-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa u se jitlesta fix-xhur li ġejjin. Parks Malta se jkunu responsabbli mill-manutenzjoni u żamma ta' din iż-żona fejn jistgħu jsiru picnics. Is-sit se jiġi attrezzat bil-kameras tas sigurtà biex iż-żona tkun aktar sigura u se jinbena ċint mad-dawra. Se jsiru wkoll tħawil tas-siġar u sistema ta' tisqija bl-użu ta' ġiebja. Se jkun hemm ukoll dawl li jaħdem sistema innovattiva kontrollata skont il-ħin tal-ġurnata u l-bżonn. L-investiment f'din is-sistema jassigura effiċjenza u titjib fis-servizz. Meta kienet qed tħabbar dan il-proġett il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli qalet li tħares il quddiem għal iktar proġetti bħal dawn biex jitgawdew mill-pubbliku fil-lokalità tagħhom stess. Dr. Dalli spjegat x'inhu ħsieb wara dan il-proġett f'Ħal Farruġ. Fil-fatt ser ikollna ammont minimu ta' picnic benches, ser ikollna numru ta' kontenituri ta' separazzjoni tal-iskart, imma nixtiequ lil familji tagħna meta joħorġu mat-tfal tagħhom u r-residenti ta' din il-lokalità. Jiġu f'dan il-park u pereżempju jekk iridu jagħmlu picnic, jużaw li żgħar ikunu sajru l-affarijiet u jiġu hawnhekk igawdu dan il-park fl-iktar stat naturali tiegħu. Minnaħa tiegħu id-Direttur Ġenerali ta' Parks Malta Idrin Attard saħaq fuq iż-żieda ta' spazji miftuħa viċin komunitajiet differenti. Se nagħtu nifs ġdid lil dan l-ispazju abbandonat minħabba li huwa importanti li nikkreaw aktar spazji ta' rekreazzjoni viċin ir-residenti.